Sinjuri, nselmilkom nilqakom għal Flusek. Fil-programm tal-lum ser nitkellmu x'ġara fis-swieq lokali u internazzjonali matul dan ix-xahar ta' Ottubru. Żewġ mistiedna tagħna llum huma Glenn Mifsud u David Paċeros. Ser nibdew billi nagħmlu kollegament virtwali ma' Glenn Mifsud. Glenn, kif inti Glenn? Insellimlek. Insellimlek. Glenn, wasalna fl-aħħar ta' Ottubru għalhekk xtaqt li nibdew ftit biex naraw x'ġara fis-swieq internazzjonali matul dan ix-xahar. Fil-fatt rajna li f'din l-aħħar ġimgħa ta' Ottubru rajna li s-swieq ċedew xi ftit. Il-fatt li ċedew xi ftit wasal biex tlifna dak il-lieħ forsi li kellna fix-xhur ta' qabel? Ekku kif qed Nikolett, matul dan ix-xahar rajna telf madwar ħafna mill-isma internazzjonali. Pratikament l-aktar fil-isma Ewropej fej qed naraw l-ekonomija Ewropej, il-Ġermanja u anke Franza dan il-weekend se jkunu qegħdin jirritornaw għal-lockdowns. Għalkemm kienu telf pjuttost signifikanti kif qed turi grafika, dan it-telf ma kanċellax il-gwadan li kellu s-suq minn Marzu, però kellu impatt fuq il-profitti f'dawn l-aħħar 3 xhur. L-isma Ewropej kienu kontrastanti ħafna ma' dawk eżempju Amerikani, fej eżempju rajna il-DAX li huwa il-suq Ġermaniż jitlef 9.4%. Minnaħa l-oħra biex tikkomparaw ma' suq Amerikan l-S&P 500 dan tilef biss 1.5%. Ir-raġuni hawnhekk kienet illi l-Amerika għadha ma ritornatx f'lockdown u għalhekk għadna ma rajniex dak it-telf hemmhekk. Glenn, kif issa rigward il-bonds, kif mar is-swieq tal-bonds matul dan ix-xahar ta' Ottubru? Is-sitwazzjoni fuq il-swieq tal-bonds kienet differenti ħafna fejn il-volatilità li rajna fl-isma internazzjonali kif tkellimna qabel ma rajniex fis-swieq tal-bonds u jekk naraw il-grafika tal-bonds li aħna nsejħulhom ta' kwalità għolja, rajna kif daw baqgħu jżommu il-livell tagħhom. U da minħabba diversi raġunijiet. Dak hija fattu li bqajna naraw minn Marzu quddiem. Fejn naraw il-Banek Ċentrali, il-programmi tagħhom qegħdin jixtru partikolarment bonds ta' gvernijiet Ewropej li huma ta' kwalità għolja u għalhekk qed joħolqu domanda hemmhekk, imma wkoll din il-grafika kienet turi kumpaniji ta' kwalità għolja li s-suq qiegħed iħossu komdu jinvesti fihom minħabba il-sitwazzjoni tagħhom pratikament li hija ħafna aħjar minn ta' kumpaniji oħrajn. Jekk ħarsu wkoll grafika tal-bonds ta' jgħidulhom ħajjid li m'għandhomx kwalità daqs ta' grafika ta' qabel, dawn ukoll żammew il-livell tagħhom. Il-fatturi jibqgħu wkoll id-domanda li ikollu s-suq għal bonds prattikament. U barra minn hekk dal-aħħar 3 xhur qed naraw inqas kumpaniji fl-Ewropa speċjalment joħorġu bond ġodda u għalhekk hemm domanda għolja però il-bonds li huma aċċessibbli ma bqgħux jiżdiedu u għalhekk hemmhekk żammew il-livell tagħhom. Glenn, baqa' ftit jiem għall-elezzjoni presidenzjali fl-Istati Uniti f'għaddin ħassir fit-3 ta' Novembru, bla dubju din qed ikollha impatt fuq is-swieq. Tista' persuna forsi tantiċipa x'direzzjoni ħajjieħdu s-swieq skont min ħajrbaħ din l-elezzjoni? Ekku nhar it-tlieta ħajkollna elezzjoni Amerikana li ovvjament dejjem tkun ikollha antiċipazzjoni qawwija, però naħseb illi din l-elezzjoni ġiet fid-del ovvjament tal-pandemija. U jekk naraw ftit ukoll l-andament tas-suq bi preparazzjoni għal din l-elezzjoni, naħseb is-suq qiegħed iktar jiffoka fuq kif l-ekonomiji se jkunu qegħdin jiżviluppaw hekk kif tibdew
noħorġu mill-pandemija possibilment is-sena d-dieħla. Jekk naraw ftit iż-żewġ kandidati kemm Joe Biden kif ukoll Donald Trump, l-issues ta' bejniethom mhuwiex daqshekk differenti, forsi aktar strateġija tagħhom ta' kif se jaffrontaw eżempju kwestjoni bħal mija n-negozju maċ-Ċina fejn rajna lil Trump kien pjuttost aggressiv dawn 4 snin. L-indikazzjonijiet huma li Joe Biden President dan ikollu strateġija inqas aggressiva. Barra minn hekk, Joe Biden jidher li se jiffoka fuq enerġija nadifa, xi ħaġa li wkoll tagħmel l-Unjoni Ewropea u għalhekk hemmhekk nistgħu naraw xi reazzjoni jekk ikun hemm Joe Biden President il-ġimgħa d-dieħla. Glenn, minħabba l-inċertezza li kien hawn, pjuttost imma minn statistika li ħarġet jidher li figuri ta' tkabbir ekonomiku fl-Istati Uniti għat-tielet kwart tas-sena kienu tajbin. X'jindika dan? Dil-ġimgħa l-Amerika ħarġet il-numri għat-tielet kwart li kienu pjuttost pożittivi fejrat qabża fil-prodott gross domestiku ta' 33%. Meta mqabbel mal-waqgħa ta' 33% fit-3 xhur ta' qabel. Għalkemm dan il-livell huwa inqas minn dak li konna qabel ma waqgħet il-pandemija, bla dubju li qed naraw sinjali pożittivi, speċjalment fin-nefqa ta' konsumatur li talat fit-tielet kwart tas-sena b'41%, u dan huwa riżultat ta' żewġ fatturi. L-ewwel kienet l-għajnuna tal-Banek Ċentrali fej nislu interessi u għamlu programm biex jibqgħu jagħtu flus lill-ekonomija u wkoll il-programm fiskali li approva s-Senat Amerikan wara l-elezzjoni tal-ġimgħa d-dieħla mistenni jkun hemm programm ieħor biex jibqa' jinċentiva l-ekonomija. Għalkemm in-numri kienu pjuttost pożittivi bla dubju li l-ekonomija Amerikana kif ukoll dik fl-Ewropa għandha bżonn iktar għajnuna kif jidher li il-virus għadu qed jinxteret u l-każi qegħdin jiżdiedu. Bla dubju, Glenn, l-inċertezza minħabba l-COVID-19 qed ikollha impatt negattiv ħafna fuq is-swieq. Fil-fatt kif aċċennajt inti fil-bidu qed jitħabbru wkoll miżuri ġodda minn diversi pajjiżi li daw ser ikollhom impatt fuq l-ekonomiji tagħhom. Taħseb li ħajjiġri ġara bejn Marzu u Ġunju? L-istess pattern? Ekku, kif għedna wkoll qabel, l-żewġ ekonomiji kbar Ewropej, kemm Franza kif ukoll Ġermanja, ħarġgħu jibdew forma ta' lockdown fil-jiem li ġejjin. Għalkemm dan bla dubju ta' xejn se jkun pass lura għall-ekonomija Ewropea, anke fl-aħħar mill-aħħar għall-ekonomija Amerikana iktar quddiem, jiena nemmen li l-ekonomiji tnejn li huma qegħdin aktar adatti għal din is-sitwazzjoni, ġifieri ħanaraw negozji li ħajkunu iktar kapaċi jibqgħu għaddejjin xi tip ta' ritmu matul il-lockdown. Tajb ngħidu wkoll li dawn il-lockdowns mhumiex stringenti daqs dawk li kielna f'Marzu u għalhekk għalkemm ħajkun impatt negattiv ma naħsibx li jkun daqs dak li kellna f'Marzu April. Biex nitkellmu issa ftit fuq il-Brexit, Glenn, in-negozjati bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea reġgħu komplew. X'inhu huma l-aħħar aħbarijiet tgħidilna ftit l-updates li kien hemm? Fadal biss xarej biex ir-Renju Unit jaqbel mal-Unjoni Ewropea dwar kif se tkun relazzjoni ta' bejniethom mis-sena d-dieħla l-qudiem. Rajna tul dan ix-xhur tnejn li huma jitilqu mill-taħdidiet minħabba issues varji li mhux qed jaqblu fuqhom biex tagħmel is-sitwazzjoni il-pandemija manage fir-ritmu ta' dawn diskussjonijiet. Dawn l-aħħar rajna dal-aħħar ġematej rajna żvilupp pożittiv fejn iż-żewġ partijiet prattikament raġgħu ritornaw fuq il-mejda diskussjoni għalkemm iż-żmien issa verament mhux qiegħed favur tagħhom, però
ħatkun kruċjali kemm għall-Ewropa kif ukoll għall-Renju Unit biex dan jaqblu fuq il-relazzjoni tagħhom. Jekk ikollna situazzjoni ta' no deal, il-famuża no deal, ir-Renju Unit ħaspiċċa situazzjoni fejn se tkun trattata bħala pajjiż third party normali għall-Unjoni Ewropea, u għalhekk ikun hemm eżempju tariffi biex ikun hemm in-negozju bejn Renju Unit kif ukoll l-Unjoni Ewropea, u dan ikollu impatt kbir fuq l-ekonomija ta' Renju Unit. Glenn, baqa ftit sekondi, forsi tgħidilna x'impatt qed ikollu dan fuq l-isterlina? L-isterlina matul din is-sena komplet reġgħet kellha sena prattikament fejn tilfet il-valur tagħha, speċjalment mal-euro, fejn ritornat għal-livell ta' 0.9. Dan qed jirrifletti ovvjament l-impatt li jista' tkollu l-ekonomija tar-Renju Unit meta kkumparat ma' dik tal-komplement tal-Unjoni Ewropea. Il-żvilupp tal-aħħar xahar ħajkun kruċjali. Jiena naħseb li jekk nispiċċaw bita no deal Brexit prattikament ħanaraw l-isterlina li tibqa' prattikament tbati kontra kemm l-euro kif ukoll id-dollaru Amerikan. Grazzi ħafna Glenn ta' dak il-kollagament, ser nagħmlu waqfa qasira ta' ftit minuti għar-riklami, jibqgħu magħna.